Juventus kan vera mmorru bil-Kirkara, Juventus 3, Sampdoria 2, għandna mara l-Semi hawnhekk. Semi, jiena naħseb li llum rajna logħba bilanċjata ħafna fl-opinjoni tiegħi. ħafna kienet bilanċjata. Spiċċat bilanċjata, bdejna tajjeb. Kellna ċans easy kellna nduru biex gols iktar. Sfortunatament tlifna Dybala illi kien qed jilgħab tajjeb u nisperaw li l-inġieri tiegħu biex twila. U at the end of the day ħadna dawk it-tliet punti li ridna. Ekku. Semmi li Dybala inti nkompli fuq għamela. Mid-dera tlifna lil Dybala u tlifna anke lil Morata mid-dera. It-tnejn huma ħarġu mid-dera b'inġeri. Biex taħseb li ħadaffetwa tattikament okej, taħseb taffetwa mentalment ukoll? Taffetwa speċjalment peress li għandna logħba importanti ma' Chelsea. Tnejn għandna bżonnu għall-inqas ma' Chelsea mqar nieħdu draw. Sin issa fuq il-rada mill-ġenerali tal-logħba, rġajna konna minn fuq, konna darba konna 3-1 minn fuq, u nexxina naqlaw it-tieni gowl xorta waħda. Ma' Allegri konna naraw qabel dik is-solidità fid-difiża. Din is-sena isa mhix qiegħda hemmhekk. Mhux taħseb li hija problema hemmhekk. Eżatt. Ma nafx qed jiġri kull logħba qed naqlaw goals kważi stupidi, għal Juventus, imma x'qed jiġri ma nafx jiġri mhux is-soltu tagħna aħna kif qed tgħid inti ma' Allegri dejjem kien l-inqas goals li naqraw. U s'issa lajna 10 gowl dik minn siet bħal fil Eżatt. Mhux tajjeb għax dejjem il-logħba qed kważi t-telt innaqalna. Ekku, għadna kemm rajna logħba ġi spiċċat l-istess gol spiċċat kontra Spezia. Eżatt. Qegħdin inqamsku r-reqna. Eżatt. Ġimgħa l-oħra s-Sampdoria tilbu 4-0 man Napoli. Illum, għadna kemm s-sena rebħa, issa ferru jmiss logħba forsi naħseb li tqal logħba tal-istaġun s'issa kontra Chelsea. Inti x'qed tistenna x'tixtieq tara minn din il-logħba? Jien nixtieq nara riżultat ovvjament pożittiv imqaddru hekk u naħseb players għandna. Is-sistema li problema għalhekk għax nofs il-ground qegħdin daqsxejn dis-sena batuti wisq. Issa, ħaġa nkompli fuq it-tidea tajt inti, meta Allegri biddel il-formazzjoni jiena li spiċċana l-ewwel 3-5-2. Kellna l-Delikt Bonucci kien fuq wara u daħħal il-midfielder ieħor Ramsey wkoll. Ma naħsibx li hemmhekk meta jitlu dawn it-tip players biex iktar ikun hemm kumpattezza fid-difiża għandna naraw kambjament u għandna nieħdu over il-logħba aħna jew kellha forsi qed ħażin għall-logħba jiena. Ekku, forse mela nofs il-ground l-iktar players biex ovvjament niddefendu. Imma ma nafx li il-problema hi li qegħdin naqraw wisq goals. Ovvjament irridu noqgħdu attenti li kontra tim jikbar ma naqrawx biex tiskurja kontra tim jikbar huwa aktar ovvjament diffiċli. Speċjalment ma' Chelsea u għandhom biex players tajnin qudiemu, Lukaku nafu xi jfisseru. Rridu noqogħdu ħafna attenti. L-aħħar mistoqsija żgħira kollok tagħti gradni wieħed sa 10 llum lit-tim. Kemm qed tieħu? 6. Għaliex? All right. U għaliex? 6 għax bdejna tajjeb u s-soltu tagħna tina ħafna rridu ftitu u dejjem nispiċċaw naqraw goals. Tajjeb. Grazzi ħafna, Semmi. Naħna narakom fil-video li jmiss jew kellha l-logħba li jmiss kontra Chelsea. Grazzi tal-segwejtuna. Thank you.